Il-patt imxajtan li kien qiegħed jinħema fl-aħħar ġranet fil-Partit Laburista taħt it-tmexxija ta' Muscat kompla qarra s-sitwazzjoni ta' kriżi fil-Gvern, kriżi kostituzzjonali u kriżi fil-Partit Laburista. Dan kif kien hemm attentat iddisprat mill-Grupp Parlamentari Laburista biex juru l-appoġġ sieħ lil Chris Fearn u tiġi evitata tellieqa u ġlieda taħraq għat-tmexxija tal-Partit Laburista. Iżda dan il-pjan kien sfrattat bil-pożizzjoni li ħaq id-deputat Laburista Robert Abela. Niddikjara li ma jilles nipparteċipa f'ebda patt imxajtan li bih nixtri xi siġġu komdu għalija għal Robert Abela. U waqt li ħabbar li wkoll se jikkontesta, ħassar il-manuvri koordinati biex dak fit-tmexxija jżommu il-kontroll assolut tal-partit f'idejhom. Possibbli li minn dan l-inkwiet għadna ma tallimna xejn, stqar l-istess Abela. L-avukat Robert Abela kien wieħed mill-akbar kritiċi ta' tmexxija ta' Muscat u kien fost l-aktar irrabjati fil-qam għanla u taħraq tal-kabinett li mexxa Muscat f'Kastilja wara riżena ta' Keith Schembri minn Chief of Staff ta' Muscat. Il-manuvri fil-Partit Laburista u fil-Gvern ta' Muscat komplew joħorġu fil-beraħ hekk kif sar magħruf li Chris Fearn għandu l-appoġġ tal-eks Ministru Konrad Mizzi. Il-Gazzetta tal-Mument żvelat li Chris Fearn wieħed Ministeru lil Konrad Mizzi. Din il-mossa ġiet infissra minn xi wħud il-Biċ-Ċentru Nazzjonali Laburista bħala stramba ħafna u ta' tħassib kbir li għanqlet disgwid sħiħ fil-Gvern Laburista u fil-Partit Laburista. Il-patt li kien hemm ippjanat wassal biex fost oħrajn ikkonvinċew lil membru Parlamentar Ewropew Miriam Dalli u lil Ministru Ian Borg biex ma jikkontestawx. B'hekk ma jistokalawx il-pjan Laburista li ssir biss bidla kosmetika u tiġi evitata ġlieda interna. L-isforzi li kienu qed isiru fl-aħħar jiem biex il-Viċi Prim Ministru Chris Fearn biss jitfa' nomina u ma tidirx il-qasma fil-Partit Laburista issa sfumaw fix-xejn bil-kandidatura għat-tmexxija ta' Robert Abela.